Il-ħadd it-tajjeb. Illum 29 ta' Jannar, ir-rabaħat ta' żmien matul is-sena, nilqakom għal din il-quddiesa mill-Knisja Parrokjali ta' Kristur Xoxt f'Pembroke, immexxija mill-Arċisqof Charles Cicluna li matula se jagħti l-Ministeru tal-Lettorat lil seminarista u jħejji ruħu għas-saċerdozju. Jikkonċelebraw fost saċerdoti oħra il-Kappillan Dun Ruben Mikallef u r-Rettur tas-Seminarju Dun Jimmy Bonnici. L-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-paċi ma'kom. Fjum il-ħadd huwa ta' pjaċir kbir għalija li nkun ma'kom il-komunità tal-Parroċċja ta' Kristur Xoxt ġewwa Pembroke, insellem il-daw kollha li tisegwuna fuq TVM. Mod speċjali lil dawk li qegħdin fir-residenzi kemm tal-anzjani, residenzi korrettivi jew ta' riabilitazzjoni, u anke dawk li qegħdin fl-isptarijiet fid-djar tagħhom. Ejjew ħuti nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha u nitolbu li l-maħfra ta' Alla tkun għalina għajn ta' paċi, għajn ta' barka. Nisqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena rnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirjieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġi bil-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lil mulej Alla tagħna.
Eħenna li Alla li jista' kollox jaffrinna l-nubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Fil-oli ta' smewit u paċi fl-art li l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġih. Irrodu lek ħajr għal-glorja kbira tijek. Li Alla sultan ta' sema, Alla missier li zista kollox. Mulej iben wahdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubit ta' dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubit ta' dinja il-qattal tana, int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-oli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu bil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. Mulej Alla tagħna tina li nqimu lilek bruħna kollha u li nħobbu li xulxin b'imħabba spiritwali. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Sofonija. Fittxu lil-mulej il-kol intom l-umli tal-art li tagħmlu ordnijietu. Fittxu l-ġustizzja, fittxu l-umiltà biex forsi fjum il-korla tal-mulej ikolkom fejn tistkennu. Unħalli f'nofsok poplu umli mċekken. U fissem il-mulej ifittxu l-ken dawk li jifdal minn Izrael. Ma jamlux ħażen, ma jgħidux klim bieħor, u l-sin qarri ma jiqpax iżjed f'fommhom, hekk li joqogħdu jiraw u jistrieħu bla ma jbeżżaħħom ħadd. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu. Il-mulej jagħmel ħaq lill-maħqurin u jagħti l-ħobs lill-imġewħin, il-mulej jeħles lill-imjassrin. Il-mulej jiftaħ għajnejn l-omja, il-mulej jerfa' l-milwin, il-mulej iħobb il-ġusti, il-mulej iħares lill-barranin. U jżomm lill-iltim u lill-armla, imma lill-ħżina iħarbtilhom triqathom. Il-mulej issaltan għal dejjem, Alla tiegħek Sion, minn nisel għal nisel.
It-tieni qari. Alla għażel ħwejjeġ dgħajfa għad-dinja. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostol il-Korintin. Ħuti. Qisu s-sejħa tagħkom għax mhumiex ħafna foskom li huma rrief skont il-qis tad-dinja. Mhumiex ħafna s-setana u mhumiex ħafna n-nobbli. Imma Alla għażel in-nies boloħ għad-dinja biex iħawwat l-orrief. Għażel id-dgħajfa tad-dinja biex iħawwat il-qawwija. Għażel il-mistmerra tad-dinja u n-nies li ma huma xejn biex iġib fix-xejn dawk li huma xi ħaġa. Hekk, ebda bniedem ma jkun jista' jiftaħar quddiem Alla. Minnu li intom tinsabu fi Kristu Ġesu li sar għalina erf mingħand Alla, ġustizzja, qudusija u fidwa biex bħalmu miktub min jiftaħar ħa jiftaħar fil-mulej. Il-kelma tal-mulej. Ifirħu tennew għax ħlaskom kbir fis-smawiet. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, kif ra l-folol, Ġesu tela fuq il-muntanja għad bil-qiegħda u resqu lejh id-dixxipli tiegħu. Fetaħ fommu u qabad jallimhom u jgħid: Ħenin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smawiet. Ħenin l-imnikta għax huma jkunu mfarġa. Ħenin ta' qalbhom ħelwa għax huma jkollhom bwirthom l-art. Ħenin dawk li huma bil-ġuħ u bl-għaġġ tal-ġustizzja għax huma jkunu mxebbajn. Ħenjin dawk li jħennu għax huma jsibu l-ħnina. Ħenjin dawk li huma safja f'qalbhom għax huma jaraw lil Alla. Ħenjin dawk li jġibu l-paċi għax huma jissejħu li Alla. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa għax tagħhom hija s-saltna ta' smawiet. Ħenjin intom meta jajrukom u jippersegwitawkom u jaqilgħu kull xorta ta' ħażen u gideb kontra tagħkom minħabba fija. Ifirħu u tennew għax ħlaskom kbir fis-smawiet. Il-kelma tal-mulej. Jersaq dak li se jkun istitwit lettur, Matthew Sammut mill-parroċċa ta' Kristur Xoxt Pembroke. Hawn jien. Ngħidu hija okkażjoni sabiħa ħafna għal din il-parroċċa li wieħed minnu lieda llum qed tiġi ppreżentat mill-komunità quddiem l-isqof u l-Knisja biex jiġi istitwit lettur
jibda jaqra b'mod uffiċjali l-kelma ta' Alla fil-komunità, fil-preparazzjoni tiegħu anke biex il-qudiem ikun kandidat uffiċjali għall-ordni sagri kif inhu u jirċievi djakonat u l-presbiterat. Aziz Matthew, aħna nitolbu ħafna lik. Fil-Vanġelu tal-lum Ġesu jagħtina l-ewwel nett l-identity card tiegħu. Għaliex il-barkiet li jagħtina u dan huwa tagħlim sabiħ kemm tal-Papa Franġisku kif ukoll tal-maħbub u mibki Papa Benedittu. Fil-barkiet li jagħti l-ewwel nett Ġesu jitkellem fuq nnifsu. Għaliex dak li jitlob minna Ġesu huwa l-ewwel wieħed li jagħmlu. Meta qalilna pereżempju min irid jimxi warajja, jiġħad lilu nnifsu, jerfa' silibu kuljum, jimxi warajja. Imma aħna nafu li huwa l-ewwel wieħed li ċaħat il-glorja tad-divinità sar bniedem, obda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. U l-ewwel wieħed li refa' s-salib biex jobdi lill-missier tiegħu. U allura meta aħna niġu konfrontati ma' din il-kelma qawwija li b'xi mod ma tagħtinix stampa ta' dak li aħna nistgħu nsejħulu il-comfort zone tagħna, x'jiġifieri tkun fqif l-ispirtu, x'jiġifieri li inti tkun mimli b'dak l-hemm ta' min qed jara l-inġustizzja. Xi tfisser li jkollok qalbek ħelwa. Dawn huma kollha valuri eżies importanti. Kif konna niġbruhom f'espressjoni waħda li aħna ngħidu l-Maltin huma valuri li jagħmluk tassew nies. Imma id-dinja mbarra mhux bil-fors tallimhomna. U għalhekk aħna nisemgħu l-kelma ta' Ġesu ta' min nistaqsu lilna nfusna. Li mgħallem qed jippreżenta lilu nnifsu u jixtieq li l-barkiet tiegħu jkunu l-barkiet tagħna, ħenjin, imbierka. Jomu fil-paċi dawk li jħennu, dawk li huma qalbhom mumli, dawk li quddiem l-inġustizzja għandhom l-għaġġ u l-ġuħ biex l-affarijiet isiru u jkunu aħjar. Dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa. U ta' min nistaqsu lilna nfusna fil-ħajja jiena kapaċi ngħid qed nipprova nagħmilha din il-ħaġa. Qed nipprova nġib il-paċi f'sitwazzjonijiet fejn hemm bżonn niġib il-paċi. Hemm bżonn li jiena ħenjin dawk li jħennu. Għaliex hekk ikolli wkoll il-ħniena. Hemm bżonn ikolli dak il-faqar tal-ispirtu li San George preka aw immaġini sabiħa wkoll f'din il-Knisja tiegħu kien jiġbara f'dik il-frażi li tant isemgħuni nirrepetja. Sinjur Alla, jien għandi bżonnok. Dak huwa l-faqar spiritwali biex ma jkollokx flus fil-but. Il-faqar spirituali, il-faqar tal-ispirtu, hija din il-ħaġa, dan l-atteġġjament ta' fiduċja. Sinjur Alla, jien għandi bżonnok. Aħna ħafna drabi ikonna kunċett ta' progress. Anke meta naħsbu fuq il-futur tal-umanità, fuq dak li għandna nagħmlu flimkien, li donnu m'għandux post tal-Alla. Aħna nifhmu f'kollox. Illum ix-xjenza tant kibret. Kemm tkun ħaġa sabiħa li fl-ispirtu tal-ewwel beatitudni daw it-tmien barkiet li nsibu fil-Vanġelu ta' San Mattew nifhmu li Alla mhuwiex għajjux għal ġid tagħna, għal kuntentizza tagħna, mhuwiex l-għadu tal-ferħ tagħna. Fil-fatt Ġesu jibda kull stedina li jagħmel billi jwedna propju ilena, il-ferħ, il-paċi.
U għalkemm qed jitlobna li naċċettaw valuri li fid-dinja ta' arroganza, ta' kilba l-flus, ta' kulħadd jagħmel li jaqbillu forsi mingħajr ma niġġudikaw ma niġġudikaw il-ħadd. Aħna nażlu valuri differenti. Aħna midinbin u kultant nonsu, anzi ħafna drabi nonsu, kontra dawn il-valuri li qed ipoġġilna qudiemna Ġesu. Imma kif jgħid tant tajjeb il-Papa Benedittu fil-ktieb tiegħu Ġesu ta' Nażaret, il-beatitudni daw il-barkiet huma b'xi mod guidelines għalina, linji gwida, roadmap anzi jgħid tal-Knisja. Għaliex dawn huma l-identity kit, il-profil tad-dixxiplu min irid jimxi wara Ġesu irid iħaddanhom daw il-barkiet. Ma kull barka hemm ukoll weda. U l-weda hija kbira li inti tiret l-art tal-libertà. Ikollhom bwirthom l-art xi tfisser. Fit-tagħlim tal-papiet din il-weda tal-art hija l-art tal-libertà. X'Iżrael kellu l-weda tal-art il-ġdida bħala spazju ta' libertà. Inti tixtieq tassew tkun ħieles, inti tixtieq tassew tkun ferħan u ħieni. Ilqa' dawn l-istediniet pjuttost diffiċli tal-mulej. U tibżax ukoll li kultant taf tkun disprezzat, perseguitat. San George Preka kien iħobb jissuġġerixxi li aħna nitgħallmu nħobbu id-disprezzi. U jiena din il-ħaġa ngħidilkom il-verità dejjem sibta diffiċli biex nifhimha. Imma xi ġifieri tħobb id-disprezzi xi tfisser? U mbagħad tisma' l-Ġesu jgħidlek ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa. Ħenjin. Ovvjament minħabba s-sewwa, mhux għax inkunu għamilna xi waħda tinkiteb imma minn dawk il-goffi. U inti titgħallem ukoll li fil-ħajja ma jistax ikun ikollok kulħadd jaqbel miegħek, jew toġob il-kulħadd, jew iċabċbulek, xi darba jridu jċabċbulek ukoll. U inti ma titlifx il-paċi. Ma titlifx il-paċi. Immaġinawhom li minnhom frabja it-tifel jgħidilha kelma jibsa. X'tagħmellhom? Ikollha btit l-ewwel borma li ssib tgarajilu, ma dak l-aptit ma tagħmilx hekk. Għax tibqa' u meta jikber jifhem x'qal u x'għamel. U l-om fis-silenzju u fil-paċenzja tagħtih ċans. Għax aħna ngħidu fuq il-bargiet tal-mulej, imma min jaf kemm ngħixuhom mingħajr ma nafu. U għadha mill-affarijiet li tfarraġni ħafna l-aħwajja li dan il-qari li smajna llum il-Knisja tażlu. F'żewġ okkażjonijiet li kultant naħsbu li huma kontra xulxin. Morru ċekkjaw l-għażliet tal-Vanġelu fl-ewwel ta' Novembru meta nagħmlu l-festa tal-Qaddisin kollha. U fit-2 ta' Novembru meta nfakru lejl tal-imwiet. Waħda mill-għażliet sbieħ li tal-Knisja hija li naqraw il-Vanġelu tal-barkiet. Mhux biss biex infaħru l-Alla ta' dak li jagħmel fil-Qaddisin tiegħu, hekk nagħmlu fl-ewwel ta' Novembru. Imma anke biex nirringrazzjawh ta' ħutna li jagħmlu l-aħħar vjaġġ. Għaliex huma ippruvaw, il-kol kemm aħna nippruvaw. Inkunu ħenjin bħalma kien ħinu anke fil-moment ibes taċ-ċaħda, tad-diffikultà tas-salib. Jalla, meta jaqraw dal-Vanġelu
fil-mewt tagħna tiegħi u tiegħek. Jagħmel sens. U tjeżisni n-nolbu lill-Alla l-Missier biex irbirek lil dan il-qaddej tiegħu Matthew magħżul għall-Ministeru tal-Letturi. Jagħtih kull għajnuna biex jaqdi bil-ħeġġa l-uffiċċju afdat lilu. Ixandar lil Ġesu Kristu u jagħti glorja lil Missierna li hu fis-smawiet. U għall-għajn ta' kull dawl u tjieba intbagħat fid-dinja lill-ibnek il-waħdini li hu l-kelma tal-ħajja biex jarraf lil bnedmin il-misteru ta' mħabbtek. Birek lil dan ħuna magħżul għall-Ministru tal-Letturi. U għatih il-grazzja li jaħseb dejjem fuq il-kelma tiegħek ħalli jimtela bil-qawwa tagħha u jseħħlu jxandara bil-fedeltà lil ħutna il-bnedmin l-oħra. Aziz Matthew hu il-ktieb tal-Iskrittura mqazza li bil-fedeltà kollha inti msejjaħ biex twassal. Wassal il-kelma tal-Alla lill-bnedmin biex hija dejjem tikber fi qlubhom u tagħti l-frott bil-kotra. Missier il-qani tolbuk dawn it-talbiet u għaddawwanna bl-Ispirtu tiegħek ħanarfu iżjed is-sewwa tal-valuri li twaslinna bil-kelma ta' ibnek. Nitolbuk mulej għall-Arċisqob li jinsab preżenti fostna llum sabiex tkompli timlih bl-Ispirtu tiegħek biex imexxi l-Knisja li tinsab f'Malta skont il-qalb tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-komunità parrokjali tagħna. Aħna li ninsabu mdawrin mar-raj spiritwali tagħna sabiex tkompli taqadna f'ħidma waħda. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għas-seminaristi b'mod speċjali għal Matthew Sammut u għal aktar vokazzjonijiet. Għamel li dawk li sejjaħ iwieġbu għas-sejħa tiegħek b'qalb ġeneruża. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għaż-żgħażagħ u l-adolescenti sabiex jarfu is-sem tagħhom fis-soċjetà tagħna biex bil-preżenza u l-ħidma tagħhom jagħmlu soċjetà aħjar. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla ta' mħabba bla tarf isma' dawn it-talbiet tagħna. U għejna nitħabtu għallena li ma jintemx bi Kristu Sidna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu lider u dak li ma jidirx,
u f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissem minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn daw, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natur waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewit għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata ta' Ponzju Pilatu mietu difnu. U fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej minn missier u mill-liben. Li hu meqjum u meġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi knisja waħda qaddisa kattolika stolika nistqar mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Fuq l-artal tiegħek mulej aħna l-qaddija tiegħek għedna l-offerti tagħna. Fil-ħnina tiegħek ilqaħħom u għamilhom is-sagrament tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għax bid-dem ta' ibnek u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu erġajt ġbart miegħek lil ulidek li dnub kien xerret u biet minnek. U int Alla wieħed fi 3 persuni bil-qawwa tiegħek għaqqadthom f'poplu li hu l-Knisja tiegħek, il-ġisem ta' Kristu,
u t-tempju tal-Ispirtu Santu għat-tifħir tal-erf tiegħek bla qis. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'feħ kbir infaħru kuntennulek. Għaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull dusija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn rajħi bati għal-ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħal kalċi raġarat il-ħajr, tali disċipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-parti l-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xorġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li ġitin kif is-sema ikda fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfri l-minuħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġlib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni,
Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żbienna. Biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt l-apostli tiegħek, nħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu laqda li jintrit fija, inti tajxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Għatu l-paċi li xurxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit ta' dinja, ħenin dawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Unajn s-soċ, s-saħab tijaj, zdajt misken ma wahda u Thank you.
Nitolbu. Mulej int qawwejtna bid-don tal-fidwa tagħna, għamel nitolbuk li b'din il-għajnuna s-salvazzjoni tagħna nissaħħu dejjem fil-fidi vera bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-Knisja Parrokjali ta' Pembroke, iddedikata lil Kristur Xoxt. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċesi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċesi u anki l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.